Żmien impenjattiv għal One Productions Limited ftit jiem biss qabel it-tnedija ta' skeda ġdida ta' programmi għal ħarifa li għadna kemm bdejna l-Istazzjon One iħabbar bidliet u inizjattivi ġodda żmien li ġej. Informazzjoni utli għas-semmija ta' kull età. One Productions Limited ħabbar inizjattiva ġdida bil-għal li tħarreġ u tejjeb il-kwalitajiet tan-nies tagħha filwaqt li toffri opportunità ġdida l żgħażagħ interessati f'karriera audiovisiva. One Academy of Broadcasting and Arts hija skola ta' taħriġ li se tkun immexxija minn Mark Doneo. Jason Mikallef, chairman ta' One Productions Limited, qal li fil-ġimgħati li ġejjin se jsir taħriġ intern bil-għal li x-xandara ta' One ikomplu jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Barra minn hekk din l-Akkademja se tkun qed tilqa' fiha żgħażagħ ta' talent u li tinteresshom il-midja u li huma mħajra jibdew karriera foqsma bħal editjar, grafika, reċtar u preżentazzjoni fost oħrajn. Fost il-bidliet tħabbar ukoll li One Radio se jkollu kap ġdid. Fil-fatt b'seħħ immedjat il-preżentatur Clint Bajjada inħatar bħala kap ġdid ta' One Radio u ser jieħu post Rejat Soppardi li wara li mexxa l-snin twal b'suċċess l-istazzjon tar Radio One minn Ottubru se jkollu xogħol ġdid barra l-pajjiż. Nibda billi ngħid grazzi lir Rejat Soppardi li bħali għallem ħafna oħra żgħażagħ li llum il-ġurnata huwa x-xandara f'Malta u Għawdex. Bla dubju ta' xejn kien il-kap tal-programmi 22 sena, hija biċċa xogħol jibsa li tieħu post persuna bħal huwa Rejat Soppardi. Clint Bajjada ilu jaħdem bħala preżentatur mal-istazzjonijiet One għal dawn l-aħħar 15-il sena. Ippreżenta diversi programmi l-aktar mużikali, iżda ħadem ukoll fi programmi ta' ġrajiet kurrenti u ġurnaliżmu. Il-chairman ta' One, Jason Mikallef, qal li l-għażla ta' Clint Bajjada kienet waħda awtomatika u dan għaliex jista' joffri kontinwità wara snin twal ta' lealtà lil dan l-istazzjon. Ma' One News, Clint jitkellem dwar il-viżjoni u l-pjanijiet għal futur ta' One Radio. Der li għall-iskeda ġdida għandna prospetti tajbin ħafna. Jiġifieri l-azzjendi s-sidien ta' diversi stabbilimenti f'Malta u Għawdex qed jażlu lil dan l-istazzjon, qed jażlu l-programmi ta' kwalità, qed jażlu wkoll il-kwantità ta' semmija għax jafu li dan l-istazzjon huwa investiment għall futur tagħhom u bla dubju ta' xejn il-viżjoni tiegħi huwa li dan l-istazzjon ikompli jikber. Bla dubju ta' xejn kif kulħadd jaf għandna l-aqwa preżentaturi f'Malta u magħhom fil-jiem li ġejjin ser inkunu qed inħabbru ismijiet ġodda li ser ikunu din jingħaqdu ma' One Radio propju għall-iskedi li ser ikonna fil-futur. Dawn l-inizjattivi u oħrajn li ser jitħabbru fi żmien li ġej għandhom li l-istazzjonijiet One ikomplu jikbru u jilħqu livell ta' eċċellenza. Temm jgħid iċ-chairman ta' One Productions, Jason Mikallef. Skeda ġdida. Skeda ġdida. 2-30 ta' Settembru. One Radio. One Radio. L-istazzjon tiegħek.